Nsellmilkom il-ġun il-qagħkom għall-raba u l-aħħar lezzjoni li għandna l-lejla u kif qed taraw ġibt il-kejk lura biex nagħmlu kejk top ornament għall-Kriliet. Dawk il-fjuri li urejtkom, il-ponzjetta, il-Christmas rose, il-roses u il-holly u l-ivy, nużawhom fuq kejk top ornament. Issa jiena nħobb kejk top ornament inħobb nagħmlu fuq biċċa kartuna. Alright, kartuna tonda di anka tistgħu subhom tixhom lesti, alright, u mbagħad niksija bl-istess kulur ta' sugar paste li jkolli il-cake miksi taħt. Kif qed taraw taqabtilha ġiex toqbieta hawnhekk qabel ma ksejta għax issa se ndaħħal żewġ xemat fin-nofs fihom jiena, okej? Kif qed taraw jiena bdejt il-girlanda, kull ma milt hawnhekk għandi sugar paste l-aħdar. Alright, ir-rum blajtu u għamiltu ċirku biex jiena ninkun nista' nibni fuqha. Tara, dan waħħal bdejt inwaħħlu bil-kolla jiena li għattilkom, tistgħu tużaw ukoll hekk forsi ikolkom xi daqsxejn icing sugar handy, tistgħu tagħmlu daqsxejn ġelu ngħidlu jiena, użaw anke bil-pinzell biex twaħħlu, tistgħu tużaw sugar paste maħlul fl-ilma, dinha kollha. Hemm juża l-abja tal-bajt. L-abja tal-bajt ma tantx inħobb nuża, nammetti, imma għal min ikolli jagħmlu ta' malaj, forsi ħad ikluh malaj użawh, right? Issa, għanibda, hawnhekk għandi t-tray kollu bil-fjuri li għamilna, alright? U se nibda inwaħħal, ħanibda inwaħħal l-ewwel waħħal. Ponzjetta hemm, hekk. Oħra. Maġenba. Sugar paste ikun frisk, taħlilkom iżjed malaj, jiena dan għamiltu dolodu, ġifieri nixifli daqsxejn, imma xorta waħda ikun għadu, alright, ikun għadu iwaħħal għax bil-kollha mbagħad, alright? Tagħmel hekk, issa se nkompli nibni bil-weraq. U l-weraq l-istess daqsxejn kollha u nibda. Hekk. U d-disin tagħmluh li tridu, alright? Jiena għal dak l-affarijiet inħalli f'idejkom jiena qed nagħmlu kif inħobb jiena. Alright, hekk. U hekk jista' jkun għamluh ħalliħaq jinxef, alright, qabel ma twaħħluha fuq il-kejk. Xejn ivy. Inħobb nagħmilhom daw il-kejk top ornament fuq kard tonda, inħobb nagħmilhom għalli ġdina meta inti kun lestejt mill-kejk tista' iżomma u tibqalek bħala souvenir, ġifieri dana għax id-nub inħossa jiena, kif inħossa jiena, kif nifhimha jien, nub illi jimti tagħmel u ħadd daqshekk xogħol biex għamiltu biex imbagħad meta taqsam il-kejk jinqasam lek kollox, alright? Allura l-aħjar. Mela dikha hija l-esta, tara? Issa. Daqsxejn ġiex bocċi. Li kollhom il-hollies. L-istess ħin imlew. Alright? U laħandaħlu il-xemat ġol kejk, laqqa samtkom bżon twaħluħ mal-kejk, il-xemat
se jżommuh. Ġifieri. That's all. Ok? Tara kemm ġiet ħelwa. Alright, mela. Jiena ħanara fejnu l-aħjar tal-kejk li huwa ekka qudiem u se noħħal se npoġġi l-kejk top ornament hekk. Hawnhekk għandi x-xemat. Issa x-xemat, alright, u ċertu affarijiet oħra jew xi wires qatt daħluhom ġol kejk. Aw daw li ngħidulhom il-posy holders. Anka kullu nam xi buketta t-tiġijiet fuq il-kejk. Daw jidħlu fil-kejk, mhux il-wires, alright? U di kemm ħanafassa jien biex indaħħalha fil-kejk. Waħda. U di nħalluha daqsxejn iktar il fuq hekk. Alright? Issa. Jiena għandi dawk il-roses u se nwaħħal ftit roses mad-dawra. Di li għandu tajjeb dan il-sugar paste għal volja bil-gam, di għal volja mil-tom xiumej lu jinista naqtaħħara. Alright, għax ma tibbis daqs il-flower paste, alright, u tkun tista taħdem bija. U kirrit namil daqxej. Xwerqat ma d-dawra. Naħra fuq wara. Issa, għall-maddawra, alright, għall-maddawra nistgħu nagħmlu xi biċċa ribbon sabiħa. Għanuża daqxej dawna huma li twaħħal karti bihom ta' tfal. Alright. Fux. Li jeħlu ma' xurġin. U kirrit nagħmel. Ġi punzetta. Fuq wara wkoll. Taraw? Alright? Issa wkoll minn flok jekk tridu tesperimentaw iżjed, minn flok ir-ribbin mad-dawra hawn cutters, alright, li pereżempju hekk għandna iż-żarbuna ta' Father Christmas, għandna ampina, għandna qamar, għandna stilla, alright, għandna Christmas tree, alright. Dawna nistgħu hekk irridu nużaw sugar paste, alright. U naqtawhom bil-cutter
darbuna ta' Father Christmas. Right? Amra. Għala kem jiġu Halloween. Unistaw dawin waħlu għom mad-dawra. Ok? Ampina. Għamlu għamra u kol. Ok? Batanna. Christmas tree. Hakke huma ħelwin. U tistgħu twaħlu lilhom mad-dawra, timlew id-dawra bħala tipo ghirlanda b'daw il-cutters li huma ħelwin ħafna. Jiena nixtieqilkom il-miliet it-tajjeb u s-sena mimlija saħħa u barka. Nirringrazzjakom.